kollox fil-għama. Din hija s-sitwazzjoni tal-Isptar St. Philip's li l-Gvern iddeċida li jikri bil-possibilità li jixtri wara 3 snin għal 12 miljun euro. Wara li l-ġurnalisti ma tħallewx jidħlu fl-isptar mis-sidin tiegħu, il-Ministru Joe Cassar ikkonferma fil-Parlament li l-Gvern lanqas jaf jekk l-apparat mediku li hemm fl-isptar għadux jiffunzjona jew le. Għal mistoqsija fil-Parlament tad-Deputat Laburista Leo Brincat, il-Ministru tas-Saħħa qal li skont il-ftehim li jagħmel mal-Isptar St. Philip's, il-Gvern ma jistax jivverifika f'liema stat jinsab l-apparat mediku qabel ikun iffirmat il-kuntratt innifsu. Fil-jiem li għaddew id-Deputat Indipendenti Jeffrey Pulicini Orlando qal li ħafna mill-apparat fl-Isptar St. Philip's m'għadux tajjeb biex jintuża. Intant permezz ta' mistoqsija separata, Leo Brincat staqsa lil Joe Cassar kemm huwa stmat li se jitilgħu l-ispejjeż biex jitħaddem is-St. Philip's meta jgħaddi f'idejn il-Gvern. Il-Ministru tas-Saħħa iżda ma kienx kapaċi jagħti tweġiba u qal biss li se jagħti risposta f'seduta oħra tal-Parlament. Dwar dan il-ftehim id-Deputat Franco De Bono kien anki ressaq mozzjoni biex il-kuntratt jitwaqqaf sakemm il-proċess ħieħ ikun eżaminat mill-Awditur Ġenerali jew mill-Parlament. Għal mistoqsija oħra tad-Deputat Laburista Leo Brincat, il-Ministru Joe Cassar qal li l-isptar jista' jintuża malli jiġi ffirmat il-kuntratt, iżda jridu jsiru xi alterazzjonijiet deskritti bħala minuri biex jiġi konvertit fi sptar ta' riabilitazzjoni. Joe Cassar qal li fit-tieni fażi, wara li joħorġu l-permessi tal-MEPA, il-Gvern qed jippjana li jagħmel tibdil strutturali u jirdoppja n-numru ta' sodod. Dan minkejja li fi kliem l-eks President tal-Partit Nazzjonalista l-Perit Carmel Cacopardo fuq is-sit m'hemmx post fejn isir estensjoni ta' dan l-isptar.